Fil-jiem li ġejjin fil-Parlament se jkun qed jitressa abbozz ta' liġi għad-dibattitu u l-approvazzjoni biex tissaħħaħ il-ġlida kontra l-vjolenza domestika. Din il-liġi se tkun qed tistabbilixxi kunċett ġdid brabta mal-vjolenza domestika abbażi tal-ġeneru. Permezz tiegħu persuna se tkun tista' ssir taf jekk issieħeb jew issieħba tagħha ikunux qatt instabu ħatja ta' vjolenza domestika. Ħabret dan is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg waqt it-tnedija ta' 16-il jum ta' kampanja nazzjonali kontra l-vjolenza domestika abbażi tal-ġeneru bit-tema il-vjolenza domestika hija affari ta' kulħadd. Buttigieg spjegat li persuna se tkun tista' tmur għand il-Victim Support Unit tal-Pulizija bit-talba tagħha wara li jsir proċess ta' verifikazzjoni dwar il-każ wieħed se jkun jista' jara jekk issieħeb jew issieħba tiegħu tkunx imniżla. Qalet li dan hu pass ieħor il quddiem. Bla ewlieni jkun li kif jgħid il-Malti bniedem avżat huwa nnofsu armat. Għalhekk din il-liġi se tkun qed tiffaċilita aktar il-proċess biex persuna tkun tista' mhux biss tidentifika l-problema imma anke toħroġ minn relazzjoni abbużiva. Ikun qed joħloq struttura ġdida u kunċett ġdid fil-liġijiet tagħna fosthom illi ser inkunu qed noħorġu twissija ta' riskju ta' vjolenza domestika lil dak li jkun li qiegħed f'relazzjoni ma' mara jew raġel jew sieħba tiegħu illi għandu passat tal-vjolenza domestika fil-kondotta tiegħu. Ġifieri l-proċess ħajkun qed jaħdem billi nagħtu l-informazzjoni kollha li teżisti sabiex dak li jkun jista' jagħmel deċiżjoni informata fl-interess tas-saħħa u sigurtà tiegħu. Minnaħa tagħha Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela saħqet fuq kif il-vjolenza domestika tista' tolqot lil kulħadd. Għamlet referenza għal qtil li seħ din il-ġimgħa li fih inħasdet il-ħajja ta' Bernice Kassar, mara u om ta' żewġ titfal. Sostniet li l-ebda kliem ma jista' jikkonsla lill-familja tal-vittma u għalhekk illum aktar minn qatt qabel irdu nkunu b'vuċi waħda u messaġġ b'saħħtu. Dak li l-vjolenza domestika hija affari ta' kulħadd. Dr. Lidja Qabela rrimarkat li rigward suġġett sensittiv bħal dak tal-vjolenza domestika tagħmel kemm tagħmel qatt mhu biżżejjed u sostniet li b'mod kollettiv ma rridux inħallu persuni jbatu fis-silenzju u għalhekk jeħtieġ l-aqwa għajnuna possibbli. Kampanja favur il-kuxjenza ta' vjolenza domestika importanti ħafna għaliex importanti li nkomplu wkoll nedukaw il-ċittadini, l-soċjetà illi vjolenza fuq mara qatt ma hija aċċettabbli. Il-Kummissarju dwar il-vjolenza abbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika Audrey Friġġieri saħqet dwar l-importanza li tinħoloq xibka ta' protezzjoni. Hija spjegat li rridu naraw kif nistgħu nsaħħu aktar is-sistema biex nipproteġġu lil kulħadd. Hija affermat l-importanza tal-messaġġ wara t-tema tal-kampanja u spjegat li kulħadd għandu d-dover li jieħu ħsieb lil xulxin. Tema magħżula għas-16 jum ta' attiviżmu għal din is-sena huwa proprju li l-vjolenza domestika hija affari ta' kulħadd għax tolqotna lkoll kemm aħna. Meta jiġri qatt abbużiv jew vjolenti mhux il-vittma biss tintlaqat, iżda iċ-ċirku kollu ta' madwara, l-eżiż tagħha, kollegi, ħbieb, familjari, ulied, aħwa, kulħadd huwa implikat.